Għattini ġimma konsekuttiva, Sunday Times of Malta ma ċaħdiċ li Kastilja hija sors misterjuż dwar l-istejjer tagħha kontra l-kap tal-Oppożizzjoni. Huwa ċar li l-gvern ta' Joseph Muscat tant jinsab daru mal-ħajt bil-fatti ta' korruzzjoni bil-Ministru Korra Mizzi u Chief of Staff Keith Schembri. Minflok jieħu azzjoni u jkeċċihom, Muscat qed jivvinta kull ma jista' biex minna li jom isiktu lil Adrian Delija li kemm ilu kap tal-Oppożizzjoni ma waqafx jiġġiegħed il-korruzzjoni lampanti ta' dan il-gvern. Il-Partit Nazzjonalista qal li huwa redikolu xi ħadd jipprova jikkompara evidenza ċara ma' allegazzjoni bla bażi u b'oriġini dubjuża. L-eżistenza ta' kumpaniji segreti miftuħa fil-Panama minn Konrad Mizzi u Keith Schembri u d-dikjarazzjoni tagħhom li kienu se jieħdu 150,000 euro fix-xahar kull wieħed mill-kumpanija 17 Black tawet mis-sidien tal-Power Station huma llum fatti magħrufa b'evidenza solida. Minnaħa l-oħra l-allegazzjonijiet kontra Adrian Delija li ppruvaw jabbinaw il-ħażin li seta' għamel il-klient ta' Adrian Delija meta sninilu kien għadu avukat huma biss spin qarriq minn Kastilja biskop wieħed ta' assassinju tal-karattru tal-kap tal-Oppożizzjoni. Dal-ispin qed iservi biss biex jaħsel korruzzjoni tal-gvern, imma Adrian Delija diġà ddikjara li l-ebda gidba jew spin minn Kastilja mi se twaqfu mill-ġlida tiegħu kontra l-korruzzjoni.